veran hosni gburija, għaxal kem ġeja minn pajis zaħir, ġeja minn pajis liqijat fost laqwa fl-Unjoni Ewropea, ġeja minn gvern l-irnaxxilu jamel suċess minn dan il-pajis u l-irnaxxilu minn kejja il-krizi li t fl-Unjoni Ewropea, l jibqa jmeċi l-pajis tana il-qoddim. U mela le, sagrifiċi kolla kamaħna namlu, imma il-ħajat għana f'dan il-pajis f'din il-gżira ċkejkna hija ħafna u ħafna aħjar mill-ħajja li jiexu ħafna familji f'pajizi oħra. Se nsemmilkom żewġ pajizi. Il-Greċja, il kulħadd bħal bħalissa fl-aħbarijiet. Fil-Greċja il pista tas sagrifiċċju li kien fuq il-familji kien pis kbir iżejjed għal familji u għal dawk l-eluf ta' zazax qiegħda. N-naħa l-oħra mbagħad għandna l-Ispanja u kollha għaddejja mill-istess problemi, problemi kbar u għet nsemmi bis zewċ pajizi mil pajizi li jem fl-Unjoni Ewropea. Jajdu li l paraguni u naqbel. Ema bil-fors u kolli dan il-paragun. Għalix għet namel dan il-paragun, għalix fl-2013, ma il-kampanja elettorali u zgur li kolla intom tiftakru, kienem min kienet tibbezza bezza l-poplu li bi gvern laburista sem nittalbu għal bailout tiftakru għam zgur, kienu li sanfallu fallu lil dan il-pajis, li sanerqu erqu lil dan il-pajis. Ima lil dawk li raw sal ponta tam neħirom, illum il-ġurnata neħidilom, għarawx differenza min sen tejnilu, għaraw pajizna illum il-ġurnata. Għalix, min flok eriqna kif kinawn min xtaqna tant namlu, sirna literalment ta' eżempju għal dawk il-pajizi ħafna u ħafna ikbar minna, lillum il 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 -ah min Issa, collo, l il-ġurnata sfortunatament il-familji u l popli taħħom edin jamlu sagrifiċi kbar biex forsi jirna xilom il-axqu minn ġurnata l oħra Dik il-differenza. Issa ħankunu edin nejdu kollo, xe? L-istess nis l-għalunna li ħammorru nittalbu għal-bailout, l-għalunna li sener u l-għalunna li senfallu, Dawn huma l-istess nies li llum il-ġurnata din jagħmlu r-reshuffle waħda wara l-oħra. Onestament, reshuffle ta' kabinet li lanqas bis-sandu saj membru tat li qed jagħmel, għaliex ejja nkunu onesti, dan kważi sarar minn ta' qablu. Ta' qablu għall-inqas kien jammetti li m'għandux biex jaħdem. <aus> kien jammetti li m'għandux biex jaħdem, U minn emmu minnaw kien ġahġah bin nis li għandu, kien jirranġab ximot jawiħor. Dan, tant manduġ biex jahdem. Li kellu għanki għajat li l-membri parlamentari europej, Roberta Metzola u Teris Komodini Kakija, biex forsi jirnaxxilu jaqqat Shadow Cabinet. Eman bat, fl-istessħin, il-membri parlamentari lokali li għandu għawnek li suppost ed u xoll li għamel il-gvern, dawk xej, dawk lan għazbis ikkun sedrom. U għalija da kollu u bis immanuvrar ta' min jiprova jċaqlaq l-affarijid biex jiprofa jgħati l-impressjoni li jgħati rranġa u li jgħati u li jiprofa jidera ktar ġdijt. Emma fil-realta jek ta' sar li manuvrar kollu jikkonferma bis kem sajmen buzuttil s-fortunatament għadu ma' għabat ċart. Aktar u aktar meta jis ma' suċessi li dan il-gvern jgħati kollu. U dak il-paragun li għadin jamlu n-nis, U jena konvinta li aħna ser nibqaw iva meċin fi triq li tat ir rizultati U kif nejdu dejjem, perfetti maħnix, imma l-lalmu taħna din namluħ kollu kemmu biex li l-familji taħna intu għam laħjar li nistaw. U danu dak li sen komplu namlu sew lokalment u għanki fl-Unjoni Ewropea. Għalek li jien u sħabi fil-Parlament Ewropew dejjem inżommu għajnejna miftuħin għal dak li jiet u għadin nżommu dejja ma miftuħin għal dawk laffariet li jistaw jamlu differenza l-pajizna u l-familje U għawnek għadin nitkelmu dwar sens gbir ta' ottimizmu f-Malta, mela le? Jazisti sens għawit ottimizmu, imma nafu kol dak li jiġri ma dwarna, nafu dak li jiġri fil-Libja semmejni għallum, pajiz ġar U jena, l-wahda, n-wetkom li ser nip għanam il-pressjoni fil-Parlament Ewropew, Biex l-Unjoni Ewropea jiva tibda tagħti każ x'inhu jiġri fil-Libja, x'inhu jiġri f'pajjiż Ġarmana, għaliex tajjeb ħafna l-Unjoni Ewropea l-żmien twil iffukat fuq dak li qed jiġri fil-pajjiżi li jmissu mal vant tal-Ewropa, l-Ukrajina u l-pajjiżi l-oħrajn, imma e ħafna drabi sfortunatament għamlet dan as kapitu ta' dak li qed jiġri fil-pajjiżi li jmissu man-nofsinhar tal-Ewropa. Ewlenija l il-Libja u Iva, ser naraw li nipqaw namlu pressjoni biex l-Unjoni Ewropea tibda tindirizza bis serjeta dak li qed jiġri fil-Libja, għaliex dak li qed jiġri fil-Libja ikollu konsekwenza fuq ir-reġjun tal-Mediterran, inklusu kol pajjiżna, kollu kemm Dak li qed jiġri fil-Libja u madwarna joħloq ċertu n-stabilita. imma f'pajjiżna l-istabilità hija importanti u jiena onestament. Meta nħares lejn pajjiżni llum il-ġurnata inħossni kburija. Inħossni gburija li jen in Maltija, inħossni gburija li jett neħx pajis li għandu futur sabiħ għoddemu, pajis li Iva feħ jazisti sens ta' ottimizmu, pajis li jett jofri futur sot għalina u għalulidna. U dini għal -Malta, Malta li rrit neħx Malta li għanda l-ħedġat kun laqwa fost il-pajizi kolla tal-Unjoni Ewropea. Grazzi għal-gvern laburista u grazzi għal-Prem-ministru tana, Għausef Muscat. Grazie Miriam.